Jiena Josefina Bergrek nagħtikom merħba u nilqakom miegħi għal dawn il-programmi bl-isem laboratorji. Programmi ta' nofsija l-wieħed darba fil-ġimgħa għal 17 il-ġimgħa fejn se nkunu qegħdin ingawdu diversi aspetti tax-xjenza. U għaliex qed ngħidilkom ingawdu? Ħafna drabi ħafna minna nħobbu nsegwu stazzjonijiet televiżivi barranin fejn jiffokaw ħafna fuq xjentisti, tobba u ħaddiema li b'xi mod jew ieħor jirnexxilhom jagħmlu jew xi skoperta jew xi invenzjoni jew ikunu qegħdin jaħdmu biex itejbu il-ħajja tal-bniedem kemm fl-aspett tal-ħidma tiegħu jew anke fis-saħħa. U nieħdu gost ħafna u napprezzaw ħafna meta fuq stazzjonijiet lokali Maltin nisimgħu b'xi xjentist Malti jew ħaddiem Malti li jkun għamel xi skoperta jew xi invenzjoni ġdida. Iżda forsi minn daw tal-aħħar ftit li xejn nisimgħu. Għaliex? Għax għandna ftit xjentisti jew ħaddiema ta' dan it-tip f'Malta? Ma naħsibx. Għalhekk dawn il-programmi se jkunu litteralment iffokati biex aħna l-Maltin insiru nafu b'nies Maltin bħalna illi jagħmlu xogħol verament tajjeb dak li hu saħħa, dak li hu teknoloġija, informatika u aspetti oħra. Mela laboratorji ħanaraw illum ma' min ħaniltaqgħu u s-suġġetti li se nitkellmu dwarhom.